L-unika kandidat għal kariga ta' viċikap nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone il-ħamis wara nofsinhar tefa' in-nomina għal dan l-irwol. Tard it-tlieta filgħaxija, il-Kummissjoni Kandidati għal Partit Nazzjonalista qalet li Perici Kalaxxone huwa idoneu biex jikkontesta għal din il-kariga wara il-konklużjonijiet ta' rapport ta' diligenza dovuta li sar fuqu. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li wara li Perici Kalaxxone tefa' in-nomina ingħalaq il-proċess tan-nomini minħabba li huwa l-unika kandidat. Bħal kap Bernard Grech, Elix Perici Kalaxxone se jtellaq waħdu għax kien hu biss li tefa' l-espressjoni ta' interess għal kariga numru 2 fil-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qal l-elezzjoni se ssir fit-30 ta' Lulju. Perici Kalaxxone li huwa qrib ħafna tal-establishment nazzjonalista kien tefa' ismu fl-aħħar jum meta kien se jagħlaq iż-żmien għall-espressjoni tal-interess għal din il-kariga. Ħadd mill-grupp parlamentari ta' Bernard Grech ma wera interess. Sorsi mill-istamperija li kienu tkellmu ma' News wara li Elix Perici Kalaxxone tefa' ismu fakru li sena ilu huwa kien imġiel jagħmel il-wisa mill-kariga tiegħu fl-istruttura ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista biex jidħol lek imsejjaħ dem ġdid u sena wara ironikament spiċċa kellu ikun l-unika kandidat li kkontesta għal din il-kariga wara li ħadd ma kien interessat li jieħu dan l-irwol.